Brillanti Dance, kull-narta ġima, fi' 8.9, dejem fuqwa. Estimja s-sena li għaddiet juru l-ekonomija maltija kibret bi' kwazi 7%, metamqabbel ma' l-2021, juru dan ċifri mill-Ufficio Nazjonali tal-Istatistika, li jispiegaw kif dan itkabbir ekonomiku f'Malta u għaddopju dak fi' zona tal-euro, f'termini ta' flus dan itkabbir fl-ekonomija ta' pajizna jammonta għal kwazi biljon euro. Dammin kja l-sfid internazjonali li d-dominaw tul l-2022 foston fil-bidu taħħa il pandemija il maxa, u restrizzjonijiet li ġabet magħha u aktar tard il-gwerra fl-Ukrajna li għadha id domina sal Dan it ekonomiku huwa attribwit fost oħrajna għal ta' aktar minn 8 fil fil-valur gross miżjud fil-2022. L-aktar responsabbli għal dan it kienu s-setturi tas-servizzi, tal-industrija u dawk tal-agrikoltura u s-sajd. Il-kontribuzzjonijiet f'dawn l ma' jammontaw għal 7.7%, 0.7% u 0.1% rispettivament. Fil-fatt, jekk wieħed iħares lejn settur tas-servizzi, l-innes sew ta' żieda fl-attività ta' 9% fil-waqt li fis-settur tal-industrija kienem tkabbir ta' Intant fis settur tal-agrikoltura u s-sajd kienem zida ta' 8.5% f'termini ta' volum. Zida fis settur tas servizzi kienet ikkaratterizzata minn kontribuzzjoniet b'saxħitom f'numru ta' setturi. Ewlenin fostom kienu dawk tal-akkomodazzjoni u servizzi brabta malikel li ammontaw għal aktar minn 180% tal-kontribuzzjoniet. is settur ta' trasportazzjoni u l-ħazna u kol kien kontributur ewlieni b'aktar minn 23%. is settur tas servizzi amministrativi u ta' servizzi ta' support kellu kontribuzzjoni ta' aktar mi 15% fil fil waqt li dak tal-informazzjoni u l-komunikazzjoni kellu kontribuzzjoni ta' kważi 8%. B'reazzjoni għal din l-aħbar pozittiva l pajisna, il-Prim Ministru Roberta Bela nota dan it u sostna kif minn l pandemija u l-effetti fuq pajisna minn habba l-gwerra fl-Ukrajna, illum l-ekonomija Maltija hija 10% akbar mill-li kienet fl-2019. Dik is-sena ma tmissitx mill-effetti tal-pandemija u l-gwerra fil-waqt li fija Malta attirat l-akbar numru ta' turisti fl-istorja.